Dejja dejjem notfa, dejja dejjem sar, għatfal daħalu għalik jitjamlu l-itfazzar. Nasilom għamen nikol, nasilom għara u kol, monakom bis-sapuna ul-miċmalajri l-ħol. Kif intom tfal? Nispera li tinsabu tajbin, Miss Grace fisem l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu u għedaw biex nwasslilkom l-istorja tal-lum. Il-lum ma ġiġ Giuseppe, għax miskin ma jiflaħx. Imma, batilkom bewsa kbira għalikom u ħantijilkom. U ma wedni li ħat joqot jara sezzjoni minn fuq il-mobile. U tfal, l-istorja tal-lum i Pinu Jżomm Ruħu Nadif. Marika Vella Montebello, Charmaine Bartolo, illustrazzjoni ta' Elaine Camilleri. Tikmi ġjub mill l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu kif ukoll Klabb Kotba Maltin u waranna l-ħarsetta. Din l-istorja hija kontinuazzjoni tal-istorja żaqqinu jażel xi ikol u f'dan il-ktieb se niltaqgħu ma' Pinu li kien xadin dejjem waħdu għax ma kellux ħbieb. Għaliex Pinu qatt ma għamel ħbieb? Żaqqinu is-serb u Belinda il-kokka għenu lil Pinu jibdel ħajtu u jagħmel ħbieb mal-annimali tal-foresta. Tfal, ejjew neraw din l-istorja sabiħa x'tgħidilna. Wieħed mill-annimali tal-ġungla kien serb sabiħ u b'saħħtu ħafna. Dan is-serb kien jismu Żaqqinu. Żaqqinu mhux minn dejjem kien b'saħħtu. Sar b'saħħtu meta ltaqa' mas-saħħara Belinda. Din għenitu sabiex iżomm dieta bbilanċjata jagħmel eżerċizzju kuljum u jżomm ruħu nadif. Is-serb kien jagħmel minn kollox biex jgħin lill-annimali tal-ġungla biex bħalu jgħixu tajjeb u b'saħħithom. U hawnhekk għandna dieta bbilanċjata, ikel bnin, ikel ftit minn kollox. L-eżerċizzju qed jilgħab bil-ballun, Żaqqinu s-serb u hawnhekk qed jaħsel sninu kuljum biex iżomm ruħu nadif. Bħalma kien jagħmel spiss Żaqqinu s-serb ta' qalb tajba laqgħa xi annimali tal-ġungla taħt is-siġra tal-banana. Is-serb beda jkellimhom fuq ikel sustanzjuż li għandhom jieklu kif ukoll l-indafa personali. Ma setax jonqos ukoll li Żaqqinu jgħidilhom l-istorja ta' kif kien inbidel huwa stess. Huwa kien spiss jagħmlilhom kuraġġ biex jagħmlu bħalu. U għaw għandna l-annimali, għandna Żaqqinu s-serb u Pinu x-xadin fuq is-siġra tal-banana. Fuq is-siġra tal-banana kien hemm Pinu x-xadin u meta Pinu beda jiċċaqlaq ħarġet riħa tinten minnu. Piff, piff, daw jgħidu l-annimali x'riħa tintenaw. Il-ġiraffa bdiet gerger, ma nistax nistaporti b'din ir-riħa. Għandek raġun, qabel magħha l-infant. Jien se ħossni ħażin, qalet it-tigra, u l-annimali kollha telqu l-bot mis-siġra tal-banana. U hawnhekk għandna lil Pinu x-xadin jitħassel u jgħid għaliex telqu l-annimali. Piff, piff, x'riħa tintenaw, ma nistax nistaporti f'din ir-riħa. L-infant, alla, l-ġiraffa għandek raġun u it-tigra għalet jinsej ħosni ħażin.
kemm kien jintemmella da Pinu. Pinu x-xadin spiss kien jisma' kummenti bħal dawn. Ħadd mill-annimali ma rrid joqgħod ħdejh. Tgħid għaliex, ma bedex jinduna tfal dik imma. M'għandux rieħa tfuh. Kelluntina. Tgħid ikun hemm xi ħadd ta' qalb tajba li jgħidu t-tfal. Ma nafx, ejjew naraw. Pinu kien x'għadin għaż-żin, ma tantx kien iħobb jinħasel u l-ilma ma tantx kien ħabib tiegħu. Allura kif se jkun Nadif tfal? Kien jilaq waħdu fil-ħmeġ u tajt tal-ġungla. Ħadd mill-annimali ma rid jilaq miegħu, xtaq kieku mqari kollu ħabib wieħed biss. Imma x'seta jagħmel? Waw tfal, għalhom l-annimali tal-ġungla kollha flimkien u Pinu waħdu jilaq fil-ħmeġ u t-tajn. Zaqqinu kien jinkwita meta kien jara li l-Pinu jilaq waħdu. Kien jiftakar kif kien uħossu u meta ħadd ma qriet jilaq miegħu. Pinus, għandna bżonn nitkellmu ftit. Jien u int? Zaqqinu qal il-Pinu. Għalhekk Zaqqinu deċida li jgħin il-Pinu u beda biex fetaħ qalbu miegħu. Zaqqinu ħal il-Pinu għandi is-saħħara Belinda. Imlitlu l-banju tal-kastell bil-misħun u ħaslitu ħasla kif imiss. Lanqas seta' jarfu Zaqqinu x'kien ħareġ mill-kamra tal-banju. Kien sar xadin Nadif u gustuż, kien fih għaxqa. Kontu pjaċir tħares leħ. U hawnhekk għandna l-istampi tfal. Belinda s-saħara, il-kokka, Zaqqinu s-ser u Pinu x-xadin. Hawnhekk hawn is-saħara Belinda tħares lej Pinu jinħasel fil-banju bl-ilma li tagħtu hi. Kollu sapun. U kemm ħajġi fuq. U hawnhekk hawn Zaqqinu s-serb jitaxxa iħares lejn Pinu meta nħasel u sar Nadif. U kien fih ħaxqa. Kontu pjaċir tħares leħ. Is-saħħara qalmit ukoll kif jaħsel sninu sewwa. Is-serb ħadu għand id-dentist huwa sablu xi snin imħassrin. Għalhekk qallu biex jieħu ħsiebu jiekol inqas ħelu kif ukoll jaħsel sninu malli u qabel ma jorqod kif tagħmlu intom tfal. Pinu deċida li jibdel l-istil tal-ħajja li kien qed jgħix. Beda jinħasel kuljum fix-xmara tal-ġungla bis-sapun tal-frawli li tagħtu s-saħħara Belinda. Beda jgħix ta' xadin Nadif u b'saħħtu u l-annimali ma damux ma innutaw id-differenza f'Pinu għax kien wisq Nadif tfal. L-annimali ma baqgħux iwarbu lil Pinu u bdew iħalluh jilaq magħhom fil-logħob li jorganizzaw u Pinu sar ħabib ta' kulħadd. Waw, għandna s-saħħara Belinda sodisfatta li tara lil Pinu hekk Nadif u anka Zaqqinu s-serb bil-pariri li tawh. U kulħadd kien ferħan. Pinu baqa' Jżomm Ruħu Nadif u b'saħħtu qatt ma nesa dak li kienu qalmuh is-saħħara Belinda u Zaqqinu s-serb. Tfal li ndafa nofs is-saħħa fejn ikun hemm il-ħmieġ ikun hemm il-mart. Waw, għandna l-Pinu bl-iskubilja jinħasel u tispiċċa hemm l-istorja tfal. Nispera li għoġbitkom u ħadtu gost. Bħala attività tfal nixtiekkom tpinġu xi ħaġa relatata ma' din l-istorja mat-tema tal-indafa wkoll. Jiena pinġejt il-karattri ta' din l-istorja. Pinġejt li Zaqqinu is-serb, Belinda
Is-Sahara, il-Kokka u Pinu. Ix-xadin, binġejtom bħal ma jidru fil-ktib. Issa intom, mhux bil-fors binġuhom hekk, binġuhom kif timmaġinawhom intom. Jew inkella pinġu xi ħaġa relatata mal-indafa. Min iħobb jikteb jista' jikdbilna xi ħaġa dwar l-istorja jew xi ħaġa fuq l-indafa. Kif għandna nżommu ruħna indaf u l-ambjent ta' madwarna. Proset tfal, ħadd gost li narakom tieħdu gost ukoll. Issa tfal, magħna għandna lil Pinu Jżomm Ruħu. Naħsluh waħda tfal. Ejja naħsluh. Ejja naħslek ħasla, ħasla, ħasla. Ejja naħslek ħasla, ħatkun nadif. Ejja naħslek ħasla, ħasla, ħasla. Ejja naħslek ħasla, ħatkun nadif. Ejja nxommok naqra, naqra, naqra. Ejja nxommok naqra. Kem sit li tfuħ, kem sar ifuħ, sar jinħasel kull jum tfal, u għandu li xkupiljaw, u dejjem jinħasel u jintorok. Bravo Pinu! Issa flimkien tfal, inkantaw, saħħaw ċaw. Wieħed, tnejn, tlieta, isa. Saħħaw ċaw, nisimu storja oħra. Daċċas ma nit il-fuċ. Saħħaw ċaw, naraw nerġaw nintaqaw. Saħħaw ċaw, naraw mandu mu. Saħħaw ċaw, daċċas ma nit il-fuċ. Bawsa min għandi għalikom tfal. Inħobkom ħafna u mand Pinu. Saħħa tfal, saħħa, nadawkom mandu mux.